Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U tal-eżis qegħdin nofru l-Quddisa għal paċi fil-familji. U biex nitħejjew tajjeb għal din laqgħa ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh, għax int qatt ma ċaħħat mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bit-tisbieħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. Joachim kellu 18-il sena meta sar sultan u dam isaltan 3 xhur f'Ġerusalemm. Ommu kien jisimha Nehusta, bint Elnatan, minn Ġerusalemm. U għamel il-ħażin quddiem il-mulej bħal dak kollu li jagħmel missieru. F'dik il-ħabta il-qaddej ta' Nabukadnessar, sultan ta' Babilonja, telgħu għal Ġerusalemm u l-belt għalquha f'assedju. Nabukadnessar resa huwa wkoll għall-belt waqt li l-qaddejja tiegħu kienu qegħdin idawruha minn kull imkien. Imbagħad Joachim, sultan ta' Ġuda, mar quddiem is-sultan ta' Babilonja u ommu l-qaddejja tiegħu u l-gbarat u l-fizzjali tiegħu u s-sultan ta' Babilonja qabdu priġunier fit-8 sena tas-saltna tiegħu. Dan ġar minn hemm it-teżori kollha tat-tempju tal-mulej u t-teżori tal-palazz tas-sultan u farrak it-tagħmir kollu tad-deheb li Salamun is-sultan ta' Iżrael kien għamel fit-tempju tal-mulej. Hekk seħħ il-kelma tal-mulej. U ġar fil-jasar lil Ġerusalemm kollha, il-kapijiet u l-qalbenin kollha tal-eżerċitu, 10,000 il-sir, u l-ħaddieda u l-massudaxxi kollha, min nies tal-pajjiż ma kienx fadal ħlief il-fqar. U ġar fil-jasar f'Babilonja il-Ġeokin, lill-om is-sultan, in-nisa tas-sultan, il-fizzjali tiegħu u l-gbarat tal-pajjiż, ħadhom fl-eżilju minn Ġerusalemm f'Babilonja. Is-soldati kollha, 7,000 raġel, u l-ħaddiema u l-massudaxxi kollha, 1000 ruħ, u l-qalbenin kollha tajbin għall-gwerra. Il-kor ġarrom is-sultan ta' Babilonja fl-eżilju ta' Babilonja. Minflok Ġeokin, is-sultan ta' Babilonja, għamel sultan lil Matnain, Sijoh, u bidillu ismu Sedekija. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, mulej eħlisna u ħfrinna dnubitna minħabba l-isem tiegħek. Mulej eħlisna u ħfrinna dnubitna minħabba l-isem tiegħek. U Alla daħlu l-ġnus furtek, nissu t-tempju mqaddes tiegħek. Għamlu l-Ġerusalemm ħerba waħda, taw l-isma tal-qaddejja tiegħek bikel li tjur tal-ajru, taw laħam ħbiebek lil bejjem tal-art. Mulej eħlisna u ħfrinna dnubitna minħabba l-isem tiegħek. Xerdulhom demmhom għal ilma madwar Ġerusalemm u ma kienx hemm min jinfidhom. Waqajna ċajt mal-ġirien tagħna
għad-daħk u ż-żebblieħ għal ta' madwarna. Mulej għal dejjem se tibqa' nkorlat magħna, se tibqa' mkebsa bħan-nar il-ħeġġa tiegħek. Mulej eħlisna u għaffrinna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Tiftakariex il-ħtijiet tal-imoddi, fit-texejja u laqana fi ħnintek, għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Għenna u Alla Salvatur tagħna, fġieħ is-sebħ tal-isem tiegħek, eħlisna u għaffrinna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Mulej eħlisna u għaffrinna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmt jgħid il-mulej u missieri jħobbu waħna niġu għandu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: mhux kull min jgħid li mulej mulej jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fi smewwiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħidu mulej mulej. Mhux f'ismek ħabbarna aħna u mhux f'ismek keċċejna xjaten u f'ismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jien ngħidilkom lilkom qatt ma kont nafhom. Warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħażel. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sissien tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet, u kbira kienet il-qerda tagħha. Ġara li meta Ġesu temm dan id-diskors, in-nies baqgħu mistaġba bit-tagħlim tiegħu, għax hu kien jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittiba tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħin? Noqgħdu ftit bil-qiegħda. Il-Vanġelu tal-lum jagħtina tixbija ftit qawwija u li faċli nifhmuha. X'jgħidilna? Id-dar mibnija fuq il-blat iqabbilha mad-dar mibnija fuq ir-ramel. Immaġina jkollok dar u inti persuna biex tifranka l-flus ma tħaffirx l-isfel biex issib il-blat, imma taqbad u tibdi fuq li jkun hemm fil-wiċċ. Issa jista' jkun hemm ir-ramel, jista' jkun hemm il-ħamrija u tagħmel dan biex forsi minn għalija taġġel jew biex tifranka l-flus. X'jiġri mbagħad? Tgħaddi sena, tgħaddi tnejn, tagħmel ix-xita, jiġi s-sajf, dik il-ħamrija tinxef aktar u dik id-dar tibda tereq. U dik id-dar tispiċċa imġarfa wara ftit. Imbagħad dik il-persuna ovvjament tista' l-ewwel nett tmut ġo dik id-dar. U barra minn hekk tieħu xogħol doppju għax dak li tkun għamlet ikollha terġa' tibda mill-ġdid u żżid aktar xogħol miegħu. Għax l-ewwel trid tneħħi l-qadim, tħaffer u terġa' tibda tibni. U l-ispisa tirdoppja u titripla. U dan Ġesu japplikah għal ħajja spiritwali tagħna. Fil-ħajja spiritwali laqqas nistgħu nieħdu shortcuts. Veru Alla ħanin u Alla jħobbna dejjem, però mbagħad aħna ma nistgħux nabbużaw minn din l-imħabba. Pereżempju, tista' tgħid ommi tħobbni dejjem nagħmel li rrid. Ma nistax jien naqbad in-njama u nibda nagħti l-ommi għax dik tħobbni xorta waħda. L-istess fir-relazzjoni tagħna mal-Alla. U jħobb dejjem, però ma nistax nabbuża u l-parti tiegħi rid dejjem nagħmilha.
Fil-fatt l-istess kelma talla tgħidilna l-fidi mingħajr l-emil hi mejta u l-emil jiġi bl-isforz tagħna. Alla jagħtina l-grazzja, immaġinaw hemm vit tal-ilma, il-vit tal-ilma dejjem ħireġ minnu, il-grazzja talla, però dan l-ilma ħajibqa' nieżel f'dak il-vit. Jekk irrid nixrob jien, irrid nagħmel 4 passi, immur nixrob, nieħu t-tazza, nieħu l-barmil li għandi bżonn u nieħu minn dak l-ilma. L-istess il-grazzja talla. Alla dejjem jagħti l-grazzja l kulħadd u l-istess, però mbagħad jiddependi minni nagħmilx dak l-isforz żgħir biex nakkwista. Għalhekk jew nitolbu l-Mlej biex aħna nkunu bħal dik id-dar li hija mibnija fuq il-blat u l-ftit tagħna nagħmluh ħalla ma jkunx irid ħafna. Fil-Bibja għandna ċar biex tema 5,000 ruħ kull ma kellu bżonn 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Jew nitolbu l-Mlej jagħtina l-grazzja nagħmlu l-ftit tagħna biex hu imbagħad jagħmel ħafna. Fiskiet nitolbu fuq dan. Ħut il-eżis jew issa nqumu bil-jifqa biex irresqu l-Mulej it-talbit tagħna. Niktolbuk missier ħanina għall-Papa, għall-isqifijiet, għas-saċerdoti, għal dawk kollha involuti fil-Ministeru fil-Knisja biex l-ewwel qabel kollox jibnu d-dar tagħhom fuq il-blat. Nitolbu. Jew nitolbu għall-isqof il-maħtur il-ġdid ta' Għawdex Don Anton Tewma biex il-Mulej jaqaf miegħu u jkompli jagħtih u jitfa' fuqu l-ispirtu qaddis tiegħu. Nitolbu. Jew nitolbu għalina l-koll biex fil-ħajja spiritwali ma nfittxux dak li hu minimu imma nfittxu li nagħmlu t-tajjeb biex il-fidi tagħna tkun mibnija fuq is-sod. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu di bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tfir glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqassa kollha tiegħu. Il-għamu lej sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħek nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif jogħġob lilek bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħħar lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Intlaqt id-dinja f'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont ix-xhieda tiegħek u għedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, Mulej Alla tal-eżerċitu, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet.
imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Għaddis ta' sewint mulejn tilajn ta' kull qdusija, għaddes għalek li tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraħi bati, ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidu, nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju, l-Isqof Anton il-Maħtur u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru il-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Int mulej iġġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-dem aziz ta' ibnek. Fiħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema l-fidwa bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej.